L-għodwa tajba, nilqakom għal-qudiesa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi U ma'kom. miegħek ukoll. Namlu llum it-tifkira ta' San Atanasju Isqof u Dottur tal-Knisja. San Atanasju twilet lejn it-tarf tas-seklu 3 fis-sena 296 kien bniedem ta' spiritwalità kbira manki ta' formazzjoni soda anki fil-ħajja nisranija u fil-fatt ħadem ħafna kontra l-ereżiji fi żmienu, baqa' magħruf għall-ħidma tiegħu bil-kelma u bil-kidma biex jiddefendi l-fidi Kattolika. Fatt sofra ħafna minħabba fekk. Is-sena d-dieħla sena ta' Nasjala 1650 sena mill-mewt tiegħu. Hija ħaġa sabiħa li aħna niftakru f'dawn il-qaddisin kbar illi taw kontribut importanti ħafna għat-tisħiħ anki tal-fidi Kattolika biex aħna llum nafu dak li nemmnu u nistgħu ngħixu tassew dak li arafna fil-talim tagħna biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-quddiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom il-Alla. Inti t-triq li twassalna int il-Missier mulej ħniena. Mulej ħniena. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid Kristu ħniena. Kristu ħniena. Inti l-ħajja li bnejxu fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna jwassalna għal-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla ta' dejjem mi tista' kollox inti mlejt bil-qawwa lill-Isqof Sant Atanasju biex berf kbir jiddefendi l-verità li jibnek u Alla. Fiħnina tiegħek għatina li nifirħu bit-talim u l-ħarsin tiegħu u li dejjem iżjed narfuk u nikbru f'imħabbtek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla miegħek jgħixu jsantan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qarej mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien Stifnu kollu grazzja u qawwa kien jagħmel mirakli u sinjali kbar fost il-poplu. Imbagħad qamu xi wħud minn tas-sinagoga li jgħidula tal-Meħlusin, taċ-Ċirinej u tal-Lixandrin, u oħrajn miċ-Ċiliċja u mill-Asja, u bdew jieħduha ma' Stifnu. Imma ma kellhomx ħila jifqulu għall-erf u għall-Ispirtu li bih kien jitkellem. Imbagħad xewxu xi nies biex jgħidu: aħna smajnih jidej b'Mosè u balla. Anqlu wkoll il-poplu u x-xjuħ u l-kittieba li ġew għal fuqu, qabduh u ħaduh quddiem is-Sinedriju. U ġiebu xhieda foloz biex jgħidu: dan ir-raġel qatt ma jieqaf jitkellem kontra dan it-tempju mqaddes u kontra l-liġi. Smajnih jgħid li dan Ġesu ta' Nażaret qatt iħodd dan it-tempju u jbiddel id-drawwiet li tagħna Mosè. Dak kollha li kienu bil-qiegħda fis-Sinedriju samru għajnejhom fuqu u rawlu wiċċu qisu wiċċ ta' anġlu. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla.
Ħenjin dawk li jimxu fil-liġi tal-mulej. Ħenjin dawk li jimxu fil-liġi tal-mulej. Imqar jekk il-gbarat joqogħdu jqassu fuqi, fuq il-kmandamenti tiegħek jibqa' jaħseb il-qaddej tiegħek. Il-preċetti tiegħek huma l-għaxqa tiegħi, huma jagħtuni l-parir it-tajjeb. Ħenjin dawk li jimxu fil-liġi tal-mulej. Triqati u rejtek u int weġibtni. Għallimni l-kmandamenti tiegħek. Femni triq tal-preċetti tiegħek biex naħseb fuq l-eġubijiet tiegħek. Ħenjin dawk li jimxu fil-liġi tal-mulej. Biet minni triq il-gideb, għatini fit-tjubitek il-liġi tiegħek. Jien għażilt it-triq tas-sewwa, ħtart għalija id-digreti tiegħek. Ħenjin dawk li jimxu fil-liġi tal-mulej. Il-bniedem mhux bil-ħobż biss jgħix, iżda b'kull kelma li toħroġ minn fomm Alla. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek mulej. L-għada li Ġesu mexa fuq il-baħar, in-nies li kienu għadhom min-naħa l-oħra tal-baħar, raw li hemmhekk ma kienx hemm li fdajsa waħda u li Ġesu ma kienx tela fiha mad-dixxipli tiegħu, imma li d-dixxipli kienu marru waħedhom. Mela waslu xi dajjes oħra minn Tiberija qrib fejn kienu kielu l-ħobs wara l-mulej kien ratt il-ħajr. Iżda n-nies meta raw li fuqhom la kien hemm Ġesu u lanqas id-dixxipli tiegħu, telgħu fuq id-dajjes u marru lejn Kafarnawm ifittxu l-Ġesu. U meta sabuh in-naħa l-oħra tal-baħar staqsewh, Rabbi, meta ġejt hawn? Ġesu weġibhom, tassew ngħidilkom, intom qegħdin tfittxuni mhux għax rajtu sinjali, imma xkiltu mill-ħobs u xbajtu. Tħabtu mhux għalli kelli jgħaddi, iżda li kelli jibqa' l-ħajja ta' dejjem. Dak li bin il-bniedem jagħtikom għaliex lilu Alla l-missier immarka bis-siġil tiegħu. Imbagħad staqsewh x'għandna nagħmlu biex nagħmlu l-opri ta' Alla. Weġibhom Ġesu, l-opra ta' Alla hija din li intom temnu f'dak li huwa bagħad. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Kiltu mill-ħobs u xbajtu. Dan hu illi Ġesu jgħid lin-nies illi tħabtu ħafna biex isibuh. Fil-fatt hawnhekk din is-silta tiġi eżatti wara is-silta fejn Ġesu jagħmel il-miraklu jitma' 5,000 ruħ b'5 ħobżiet u 2 ħutiet. U dawn in-nies qasmu għan-naħa l-oħra marru Kafarnawm biex isibuh, biex isibu lilu. U meta sabuh lil Ġesu, flok Ġesu wera kemm kien kuntent bil-popolarità li dawna ħadu biċċa triq bħal dik biex jaslu ħdeħ. Flok isu feraħ li n-nies issa qegħdin miegħu, jgħidilhom intom qegħdin tfittxuni mhux għax rajtu sinjali, imma xkiltu mill-ħobs u xbajtu. X'naraw f'dal-kliem ta' Ġesu? L-ewwel ħaġa li tolqotna kif naraw diversi drabi l-Ġesu illi hu ma jfittix il-popolarità imma jfittex il-verità. Ma jfittix
il-popolarità tan-nies, in-nies qegħdin miegħu, imma li jgħidilhom il-verità. Wow, hekk jagħmel. Imbagħad li Ġesu jara fil-qalb. Induna li dawn u kien qed jallimhom ħafna affarijiet. Imma huma iktar minn li jsegwu dak li qed jallimhom, kienu qegħdin ifittxu dak li jipprovdilhom biex huma jistgħu jieklu u jiġbaw. U għalhekk wara dak il-miraklu kbir li għamel Ġesu qalu dana tajjeb. Hekk inkunu miegħu dan immorru tajjeb miegħu. U għalhekk Ġesu jgħidilhom tħabtu mhux għall-ikel li jgħaddi, iżda għall-ikel li jibqa' l-ħajja ta' dejjem. Ġifieri qed jgħidilhom Ġesu għarfu li fil-ħajja hemm dak li jibqa' u hemm dak li jgħaddi. U l-isforzi tagħkom għandkom tagħmluhom, tagħtu l-isforzi tagħkom kollha għal dak li jibqa' mhux għal dak li jgħaddi. Sa dil-kelma ta' Ġesu lilna tagħmlilna ħafna ġid, illa li jista' jiġrilna aħna wkoll illi nitħabtu għal dak li jgħaddi. Mhux bil-forsa x'infittxu il-ħobs bħal dan-nies, jew mhux l-ikel biss, jistgħu jkunu ħafna affarijiet oħra fejn aħna nitħabtu u nirsistu u naħdmu imma ikunu għal affarijiet li għaddu tal-moment. Isna biex aħna nkunu sodisfatti u nieħdu pjaċir dak il-moment imbagħad dak jgħaddi. U għalhekk Ġesu jgħid tħabtu għall-ikel li jibqa' l-ħajja ta' dejjem. Issa aħna l-mistoqsija hija ma x'irid jgħid biha din x'jibqa' għall-ħajja ta' dejjem. U jgħidu dak li bin il-bniedem jagħtikom. Dak li jibqa' l-ħajja ta' dejjem Alla lilna jagħtina ħafna affarijiet fil-ħajja, ħafna doni anki u affarijiet li ġejjin minnu li jistgħu tassew jimlew il-qalb tagħna. U huma dak l-affarijiet li jibqgħu. Semmi eżempju, pereżempju Alla jagħtina lilna anki il-paċi fil-qalb tagħna, l-imħabba fil-qalb tagħna. U biex insemmi propju eżempju ta' dan li jgħid Ġesu, ara x'jiġri meta aħna pereżempju nirsistu ħafna biex ikollna xi ħaġa, tista' tkun proprjetà jew xi ħaġa u titħabat u tirsisti. Imbagħad tinduna però illi minħabba f'din u x-xogħol kollu ħadd fuq din tlift il-paċi fil-qalb tiegħek. Qed jgħid Ġesu, għaraf dak li jibqa' tiġrix biss wara dak li għaddi. Illa li xinkella jista' jiġri illi titlef dak li jibqa'. Għax jista' jkollok ħafna affarijiet imma mbagħad f'mument minnhom aħna meta ngħaddu imur li jsejħilna l-ħajja ta' dejjem. Ma nieħdu magħna dawn, imma nieħdu magħna dak li jkun fil-qalb tagħna ta' Alla u għalhekk hu jgħid dak li jibqa' għall-ħajja ta' dejjem huwa meta nagħmlu r-rida ta' Alla, meta ngħinu pereżempju minu fil-bżonn l-opri tal-ħnina li semmilna, dawk huma affarijiet li nagħmlu u li jibqgħu. Jibqgħu għall-ħajja ta' dejjem. Għax huwa dak li Alla jiżra fina is-sabiħ tal-ħajja li jibqa'. U għalhekk it-talba li nixtieq nagħmel għalina lkoll illum hija u li jgħinna biex aħna nitħabtu għal dak li jibqa'. U nużaw il-ġid li għaddi b'mod li qatt ma nitilfu dak li jibqa' l dejjem.
Nisqu s-sant tal-bit tagħna lill-Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina. Kun mulej mal-Knisja tiegħek ina biex tkompli ix-xanda l-Evanġelju tiegħek lill-bnedmin kollha nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Għatina grazzja mulej li aħna nitħabtu għal dak li jibqa' u nużaw il-ġid li għaddi b'mod li qatt ma nitilfu dak li jibqa' għal dejjem nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Tolbuk mulej għal morda kollha fid-djar tagħhom jew fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta. Nitolbu għal dawk li għaddejjin minn tbatija kbira fil-mart tagħhom biex isibu l-appoġġ u s-solidarjetà li jeħtieġu nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex aħna dejjem nożżu il-ħajja mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha u f'kull waqt tagħha nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Tolbuk mulej għal paċi fid-dinja, għal paċi speċjalment fl-Ukrajina bħalissa, tolbu għal dawk kollha li huma vittmi tal-aggressjoni fl-Ukrajina u dawk kollha anke f'postijiet differenti fid-dinja li forsi ma tantx nisimgħu bihom li huma vittmi tal-vjolenza, tal-mibeda, tal-gwerer nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Tolbu għal dawk li għaddew għal ħajja ta' dejjem, speċjalment dawn l-aħħar jiem biex inti tilqaħħom fih danek tagħti il-faraġġ il-familjari tagħhom nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna ilqa' talb li qed nagħmulek illum u bl-interċessjoni ta' Sant Atanasju li tieħu nagħmlu t-tifkira llum jiena mulej biex aħna dejjem nibqgħu sodi fit-tagħlim tagħna u ngħixu dak li nemmnu bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob lill-Alla l-missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej l-offerti li qegħdin nagħmlulek fit-tifkira tal-Isqof Sant Atanasju, aħna li nistqarru l-fidi s-sieħa tiegħu nitolbuk biex ix-xhieda mogħtija minnu għall-verità tiegħek tkun ta' fida lina għas-salvazzjoni. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tassew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddu lek ħajr bi Kristu Sidna. Għax biex timla bil-feħ l-Knisja tiegħek fit-tifkira ta' Sant Atanasju, inti tqawwiha bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu, issaħħaħa fl-erf bit-talim li xandar u tilqa' talb li jagħmillek għal ħarsin tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġel qaddissin kollha intennu l-pjenu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smewwiet,
imbierek minn ġej fissem il-mulej, osanna fil-għoli ta' smewit. Għaddis ta' sewint mulej inti lajn ta' kull dosija. Għaddes għalek nitolbu tal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tijak biex jisiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien si jenata biex mirrajħi bati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam ta' li d-disċipli tiegħu qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jenata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġarat il-ħajr, tal id-disċipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mew tijak mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tijak, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna unamlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana u nquddimek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wittaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, miegħi għaddej tiegħek minn hemm jistħoqli u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-meeting kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Henna lina l-kon nitolbuk, għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli, ma' Sant Atanasju l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebbħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu. Jingħata lilek Alla missieri tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejju flimkien nitolbu t-talba li għallimna Ġesu li rrid nitolbu bħal-għoliet tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi santnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. ħobsna ta' kull jum matina l-lum, aħfrinna d-dobietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la daħannix fit-tiġrib izdeħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjieba u ħnejna tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kun inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna u l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn tnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u laqda li intrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-dubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-dubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-dubiet tad-dinja għatina l-paċi.
Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. U Alla li tista' kollox aħna nistqarru bil-qawwa kollha flimkien mal-Isqof Sant Atanasju li jibnek il-waħdini huwa tassew Alla, għamel li huwa jżommna dejjem qawwijin u sħaħ permezz dan is-sagrament li rċevejna u li jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru nixu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lill-Alla. Il-Rożarju u l-Barka Sagramentali wasluna fit-tmiem dan il-moment ta' talba llum. Min jixtieq jakkwista kopja tal-pubblikazzjoni uffiċjali li tfakkar il-vjaġġ apostoliku tal-Papa Franġisku f'Malta jista' jċempel fuq 25699100 jew jordnaħ online fuq store.newsbook.com.mt. Grazzi u nsalmilkom.
Aħna namlu l-lum it-tifkira ta' Santa Tanasju, nitolbu l-mulej il-grazzja permezz ta' din it-talba ta' Rożarju biex aħna nkunu dejjem fidili lejn dak li nemnu, il-fidi kattolika u nejxuha fil-ħajja ta' kuljum. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Alla tana smat tal-tana ejna u qafmana, glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima, urina li inti omna li kisma tal-tana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern, u ġenera kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabbar li sitna Marija li kellha tkun omm Alla. Missienna li inti fis-smawiet tqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dunubietna bħalma naħfru lill-minuħati għalina, la daħanix it-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan, amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan, amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan, amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan, amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan, amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan, amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan, amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan, amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan, amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan, amen. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima, urina li inti omna li kisma tal-tana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenera kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu il-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ meta sitna Marija marret iżżur lill-qariba tagħha Santa Elisabetta. Missienna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dunubietna bħalma naħfru lill-minuħati għalina, la ddaħħalniex it-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan, amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan, amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija omm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan, amen.
Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija imbirkanti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija imbirkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija imbirkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missir u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarissa minna tal-infern u ġenera kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet missiru tal-ferħ meta sina Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlehem. Missiena li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema għda Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrinna d-nubietna bħal ma naħfru lil minuħati għalina. La daħanix u t-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kibbirkanti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kibbirkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kibbirkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kibbirkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kibbirkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kibbirkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kibbirkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kibbirkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kibbirkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kibbirkinti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missir u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minnar tal-infern u ġenera kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu il-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba misteru tal-ferħ meta Sitna Marija u San Giuseppe ippreżentaw lil Ġesu fit-tempju.
Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. خبزنا ta' kuljum atina llum maħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tarbtana dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna u Ġesu offrinna tubitna ħarisna minna tal-infern u tenna l-irwieħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-ferħ meta Sittna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu wara 3 tim sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum maħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen.
Slima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija, il-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minna tal-infern u ġener il-weħ kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu il-ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina ħajja ħlewa u ta' matana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna it-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-witta dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnien tiegħek tal-ħnina u urina wara dan it-turufnament il-Ġesu frott imbierek ta' ġuf tiegħek u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa mis-sinna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrinna dunubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imberek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrihuma fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu l-qattalb tagħna. Kristu l-qattalb tagħna. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinita qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Malla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħniena. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. Mit-tama. Itlob għalina. Li siet safja. Itlob għalina. Li siet nadifa. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tistoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tissoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tissoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Seħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midinbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġeli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla mill-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana tella-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rosarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf tanna li tneħħi dnubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf tanna li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf tanna li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisom Alla. Biex ikun jistħoq inna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddejja tiegħek mulejana nitolbuk din gawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa
u għawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li sammiki l-arkanġu tħolajna fit-taqbida kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassista d-demonju. Irraznu Alla nitolbuk bil-ħerqa intlawa fost it-tajja tas-sema. Itfa bil-qawwa tagħna fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe slima lik ħarris tal-fiddej u arus tal-Verġni Marija. Lilek Alla f'dalek il-libnu fik Marija qiegħda il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppe ikun missiera lina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Aqlana l-grazzja ħnien u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. Santo Rocco, Itlob għalina. San Paul Missierna, Itlob għalina. San Publio, Itlob għalina. San George Preca, Itlob għalina. Beato Nazio Falzone, Itlob għalina. Beata Deodata Pesani, Itlob għalina. Sant'Atanasio, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħalejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem mażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Parakletu, imbirka l-kbirhom Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata kunċezzjoni tagħha, imbirek it-tlub glorju saħħa fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe Arus kassismu tagħha, imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu.